Fost il-persuni li jużaw il-liġi tal-whistleblower kien hemm uħud li kellhom tarif b'rabta mal-każ ta' tbabbis fl-smart meters. Dawn ingħataw parir biex jirrikorru direttament għand il-pulizija. B'rabta ma' dawn il-każi eventwalment kien hemm persuni li tresqu l-qorti u ingħataw sentenzi effettivi. Kemm ilha li daħlet fis-seħħ il-liġi tal-whistleblower kien hemm diversi talbiet tal-informazzjoni. Dan fejn persuni jistaqsu dwar kif jistgħu jipproċedu biex jagħtu tarif dwar xi każ li jista' jkollhom. Fil-Parlament, il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici ikkonferma kif kien hemm minn tal-inqas 30 laqgħa mal-uffiċjali tal-Helpline fih dan il-Ministeru tal-Ġustizzja. Ma' dawn il-persuni kien diskuss il-każ jew l-ilment tagħhom u f'kull ċirkostanza ingħataw pariri dwar x'għandhom jagħmlu skont il-liġi. F'kull ministeru hemm unit imwaqqaf għal dan il-għan u fejn għandu x'jaqsam il-Ministeru tal-Ġustizzja hemm ukoll żewġ każi li qegħdin ikunu diskussi qabel jitresqu quddiem l-awtoritajiet kompetenti. Hemm 3 każi oħra fejn hemm diskussjoni diretta mal-persuni konċernati qabel ikunu jafu kif se jipproċedu bil-każ. Intant hemm ukoll 4 ministeri oħra li għandhom allegat każ ta' abbuż u li qed ikun investigat mill-whistleblowing officer.